Danu Espresso. Il-wara nofsinhar it-tajjeb ħbieb tlabna fl-imkien it-talba tal-Angelus u issa it-tnejn kif nagħmlu ta' kull ġimgħa f'dawn il-ħinijiet aħna inwaslulkom lezzjoni b'xejn. Talim b'xejn għal kulħadd fl-imkien Marija Bela. Kif inti? Bonġu wara Issa l-wara nofsinhar ħej għax qaleb. Berba minuti. Nofsinhar it-tiġiġa fuq in-nar ngħidu aħna ħin. L-ewwel nett tifhimni l-ikla tajba issa. L-ikla tajba Importanti li qabel ma tieklu għal min jikol dal-ħin. Issegwuna ftit issa. Bla dubju. Kif inti rej? Jiena rajt kif kien il-weekend tajjeb. Tajjeb, ma ngejdux. Rilassa u naqra. Wara ġimgħa ħidma għax aħna nkollu għaddejjin. Jiena nipprova li nibbilanċi ma tifri bejn is-sol u anke l-ħajja soċjevoli għax inkella. Bħal ħafna minnkom iċ-ċirkostanzi żommon iktar ġewwa milli barra, ġifieri rridu naraw kif nużawna aktar it-teknoloġija wkoll fl-istess. Bla dubju. Isma' llum għandna lezzjoni interessanti ħafna. Facebook u Google Translate. Dan huwa suġġett illi ħafna drabi nisimgħu. Dan huwa jiena inħeġġeġ ħafna telespettaturi, speċjalment dawk in-nies li għadhom m'għandhomx Facebook jew li forsi għadhom ma jibdewx jitalmu l-użu tal-kompjuter u dawk l-apps, l-applikazzjoni tul programmi diversi li jmorru miegħu. Facebook huwa wieħed mill-programmi li ssibu online u li ovvjament huwa mezz ta' kif aħna nistgħu nikkomunikaw, nagħmlu ħbieb, eċetera. Dana il-Facebook tajb li tkunu tafu dana ġivvintat l-Amerika f'Harvard University minn propjament dan Mike Zuckerberg, kif tistgħu taraw hemmhekk, jiġifieri. Da bażikament inħoloq fl-2004 minn studenti ta' Harvard hemmhekk bħala mezz biex l-istudenti jikkomunikaw bejniethom. Di tant kibret is-sitwazzjoni illi illum il-ġurnata mhux biss għandna università ġo Harvard, imma għandna d-dinja kollha biljuni ta' nies illi ovvjament għandhom account ma' Facebook. Tistgħu timmaġinaw kemm kibret din l-idea. Tajdu li l-Facebook minn fejn jagħmel il-flus? Jagħmel il-flus għax iktar kemm ikollok popolarità, iktar ikollok businesses illi jagħmlu reklamar magħhom. Ġifieri bħal pereżempju l-programm tiegħek wejn, iktar kemm ikollok popolari, iktar in-nies ħalsu, iktar in-nies iċemplulek biex jagħmlu reklami għax tkun qed tilħaq ħafna nies. U propjament il-Facebook minn hemmhekk jagħmel il-flus għax inti ikollok xi attività u tirreklama. Kellu viżjoni, Żgur li kellu viżjoni. Xi kultant wejn mhux il-viżjoni li tot, xi kultant ikollok instint inti ta' xi ħaġa li tittamilha għall-aħjar. Ħafna drabi fil-ħajja ta' kuljum anki inti meta tkun qed timmaneġġja l-kunsill lokali, tiġik idea tajt tara li kieku nagħmilha din naħseb tmur aħjar. U mbagħad tiżviluppa din, tant mur tajba li l-kunsilli kollha jikkupjawha u kulħadd jagħmilha bħalek. U mbagħad il-kunsill tiegħek imur barra u jikkupjawha minn għandek. Jiġifieri din hija xi ħaġa li insertat ġiet at the right moment minn daw il-persuni. Jiena fl-opinjoni tiegħi Danmark u mbagħad bidel id-dinja, Żgur, imma. Jiġifieri kemm mit-2004 din ngħidu ġifieri jiena kemm 15-il sena. Ġifiri dawn l-15 sena, laqqas nimmaġinan għallum minn Facebook ta' ġifiri issa. Imma l-lum, ifimni, l-lum hemm ukoll mezzi oħrajn, ġifiri nużaw l-WhatsApp, aħna nużaw ħafna programmi oħrajn, tifhem? Anke per eżempju Instagram huwa tipo ta' Facebook ukoll. Ġifiri mhux qed ngħidu li Facebook huwa kollox, imma hemm. Imma ma nimmaġinax id-dinja mingħajr il-medja soċjali llum. Le, ma tistax illum. Illum il-ġurnata tant sirna dipendenti fuq il-medja soċjali. Parti minn ħajjitna. Anke per eżempju, nafek l-aħbarijiet illum. Ma toqgħodx tistenna l-bulettin tas-7 u nofs. Proset, jiġu għandna qabel ma tisma' l-bulettin tal-aħbarijiet. Kważi fis-7 u nofs qegħdin nagħmlu rubrika ta' dak li kellna mal-ġurnata. Reżumé. Jien iktar insejħilha importanti li t-televiżjoni għandu jibqa' jkun hemmhekk. Għaliex? Għax għandek nies illi sfortunatament fis-soċjetà għadhom ma jużawx is-social media. Wieħed mill-kamra person sena qalli kelli high five. Għalli tiftakru? Issa dak għadu zaħir, ta' inti ma tiftakarx l-MIRC, per eżempju. MIRC, żgur. L-MIRC. Konna nitħlu emmek l-MIRC. Kien ikollok per eżempju grupp ħax Malta. Ekku. U ssib ħafna nies hemmhekk per eżempju. Ismawni, ħalli ma nitilfux il-Facebook għal daqstant jiena nemmen illi min qed jarana u forsi għadu m'għandux. Jitgħallem illum hawn ħafna mezzi blimi
Jekk titlu kalkom korsijiet b'xejn, tmorru ċentru tagħna ġewwa Żejtun u titgħallmu b'xejn. Il-Facebook tista' tgħid illi mill-2006 qisu 2008 beda jieħu dik il-popolarità mbagħad, qed tifhem? Importanti li nifhmu li l-Facebook huwa mmirat għal dawk il-persuni li għandhom 13 sena l fuq. U li għandhom indirizz tal-email, biex inti jkollok il-Facebook, ikollok email account, kont fl-email, l-lum il-ġurnata tagħmlu b'xejn, ġifieri tagħmlu reabela@gmail.com pereżempju. U l-Gmail joffrilek email b'xejn u kemm il-darba għamilna programmi simili bħal dawn u anki video tutorials li jispjegaw kif għandek tagħmel email b'xejn inti. Once li jkollok l-email, eċetera, eċetera, tkun tista' tidħol u tagħmel sign up fil-Facebook. Jiena l-iskop tal-Facebook huwa biex ovvjament titfa' ritratti, tella videos hemmhekk b'mod pubbliku jew forsi taqsamhom mal-ħbieb tiegħek biss. Għax huma fil-ġimgħat li ġej ħan niddiskutu kif inti tista' tagħmel ir-ritratti tiegħek pubbliċi u dak ir-ritratti tiegħek li taqsamhom biss mal-ħbieb li għandek fuq il-Facebook. Hawn min għadu jgħidlek li jiena ma rridx Facebook. Ifibni, Facebook ħajattilek ftit, ħajnaqqaslek ftit il-privatezza tiegħek. Imma il-Facebook inti tikkontrolla x'jitla. Ġekk inti trid. Taf li ma tantx naqbel ma dawn it-tip ta' nies ħanejlek għalfejn rej. U millux kelli diskursa ta' naqra dwarek li jgħidulek le jien ma rridx Facebook għax ma rridx li n-nies ikunu jafu fejn niet, ma min kont, eċetera, eċetera. Illum il-ġurnata jistgħu jaħdulek ritratt, jitellok fuq Facebook, inti li m'għandekx Facebook laqas tkun taf li qed fuq Facebook, mela kważi aħjar ikollok, ħalli għalmenu tkun taf. Jiena ngħid ħaġa, il-Facebook huwa tagħkom. Intom tiddeċidu x'intu x'ittellaw fuq il-Facebook, ġifieri inti għandek il-mezz ta' kif inti hekk ħattella ritratt taħbi fejn qiegħed pereżempju. Ma jiena jista' jkolli pereżempju ħadlek ritratt hawnhekk. Ejja u ttegjajtni. Le, u tellajtu fuq Facebook tiegħi, ġifieri immaġina int m'għandekx Facebook. Żgur mela. Ħadlek ritratt. Dik tmur kontra l-privatezza tad-dejta. Mhux aħna tant huwa hekk li l-Facebook jippromovi l-idea tat-tagging ukoll. Ġifieri inti ħadd ritratt miegħi, b'mod automatiku il-Facebook għandu artificial intelligence jirrikonoxxi il-wiċċ tiegħi u jinforma li tala dak ir-ritratt biex jiena napprova jew ma napprovax. So importanti dal-affarijiet. Anke ma nkunux iktar dettaljati, forsi dal-affarijiet nkunu nistgħu nsegwhom aktar il-qudiem meta nkunu tellajna ċertu esperjenza u konfidenza fuq il-Facebook. Imma sfortunatament ħafna minnkom ittellaw ritratt. U forsi dak ir-ritratt ma tkunux ittaħsbu li intom qed tesponu pereżempju l-familjari kollha ġo fih jew ħbieb kollha tagħkom. Allora jekk intom tixtiequ li ma tesponux din l-informazzjoni, tistgħu. Illum jista' jkollok kuntatt mal-ħbieb fuq il-Facebook u laqqas biss ittella ritratti u laqqas ittella public post. Tista' faċilment tuża l-Messenger stess huwa mezz ta' komunikazzjoni minn wara l-bibien u minn wara twieqi, li inti qed tikkomunika ma' dawn il-ħbieb tiegħek permezz privat. Ġifieri wieħed jista' jagħmelhom dal-affarijiet u m'għandux għalfejn joqgħod itella daw ir-ritratti u jesponi l-informazzjoni kollha. Imma il-Facebook għamel hit għax huwa parti mill-gossip ta' kuljum. Aħna neħdu pjaċir naraw ritratti ta' nies popolari fejn qegħdin u mhux qegħdin. Pereżempju fimni, jekk inti wejn ittella ritratt, li l-bieraħ kont qiegħed x'imkien qed tuħu kafè, dak li jkun ħajinteressa ruħu jidħol u hekk tkabbar il-popolarità tal-profil tiegħek. Imma kif qed inti għax kombinazzjoni vera tal-lajt ritrattat nieħu kafè l-bieraħ. Għax iddeċidejt li ntellaw jien. Ekku. Ġifieri kieku ma rridx nuri fejn kont. Mhux hekk. Stajt ma tellajtux. Sta għalik. Issa jiena ddeċidejt illi ntellaw dan ir-ritratt. U ma ktibx fejn kont. Proset, inti xtaqt illi taqsam, tixxerja, taqsam. Dak l-istant inti li qed tieħu kafè u qiegħed rilassat ma' ħbieb oħrajn. Biex ovvjament tgħaddi l-messaġġ kemm huwa importanti li nhar ta' ħadd nistrieħu. Ma fid-deċidejt jiena. Ekku għax iddeċidejt inti. Ħadd ma talbek li tella. Allora importanti li wieħed jaraf meta jkollu l-Facebook xi tella u ma jtellax. Sekk. Oqgħodu attenti xi kultant jafu tħallu il-Facebook miftuħ fuq it-tablet jew fuq il-mobile jaħdulkom in-nepotijiet u jitfawlkom xi ħaġa li żgur ma tkunux tistennew li titla' so oqgħodu attenti. Mela, jiena ħejjejt video bħalma dejjem nagħmel, video bil-Malti ta' l-steps kollha ta' kif inti għandek tagħmel biex takkwista kont fil-Facebook. Araħ flimkien. X'inhu Facebook? Facebook huwa sit ta' networking soċjali
li jagħmilha faċli għalik biex tikkonnettja u taqsam mal-familja u l-ħbieb online. Oriġinarjament iddiżinjata għall-istudenti. Facebook inħoloq fl-2004 minn Mark Zuckerberg waqt li kien irreġistrat fl-Università ta' Harvard. Tista' tingħaqad ma' Facebook jekk għandek aktar minn 13 sena u għandek indirizz tal-email validu. Illum Facebook hija l-akbar netwerk soċjali fid-dinja b'aktar minn biljun utent mad-dinja kollha. Għaliex jintuża Facebook? Qatt ħsibt għaliex in-nies oħobbu jużaw Facebook? Wara kollox, diġà hemm ħafna modi oħra biex tikkomunika online bħal permezz ta' email kif ukoll messaġġi instantanji tipo tal-WhatsApp u l-SMS. Dak li jagħmel Facebook uniku huwa l-abilità li tikkonnettja u taqsam man-nies dak kollu li tixtieq dak il-ħin. Kif tista' toħloq kont tal-Facebook? Qabel ma tkun tista' tuża Facebook, trid ovvjament toħloq kont. Il-ħolqien biex wieħed jagħmel kont tal-Facebook huwa xejn. Kull ma trid huwa indirizz tal-email u fi ftit mill-ħin tiegħek. Nirrakkomandaw li biex tagħmel dan il-kont minn fuq il-kompjuter jew minn fuq il-laptop tiegħek għax tkun iktar faċli milli tuża il-mobile jew it-tablet tiegħek. Mur fuq is-sit www.facebook.com minn fuq il-browser tiegħek. Taħt il-kliem Sign up daħħal l-informazzjoni personali tiegħek u l-password mixtieq. U mbagħad ikklikja Sign up. La darba toħloq il-kont, tkun trid tqatta' ftit ħin biex issir familjari mal-partijiet differenti tal-Facebook, inkluż il-homepage u t-timeline. Trid tibni ftit il-profil tiegħek u tella informazzjoni dwarek u ritratti ħalli tkun magħruf fuq Facebook minn min jarak. Hekk kif il-kont ta' Facebook fuq lest, tkun tista' tmur fuq il-mobile tiegħek, tafas fuq l-applikazzjoni ta' Facebook u kemm iddaħħal l-email u l-password tiegħek biex bekk tkun tista' tissinkronizza il-kont tiegħek mal-mobile ukoll. Permezz dak il-filmat rajna iktar kif jaħdem Facebook, l-app of the week jew inkella aktar informazzjoni. Mela, l-app of the week, ovvjament dawn huma kollha apps tistgħu tiżżomm il-Google Play jew mill-App Store, jiddependi x'device għandkom. L-app tal-ġimgħa hija l-Google Translate, ovvjament hekk intom tikkomunikaw ħafna maqraba li ta' nazzjonalitajiet differenti b'lingwi differenti. Il-Google Translate hija tajba ħafna x'tiktiblu sentenza jew paragrafu bl-Ingliż pereżempju, tgħidlu translate tat-Taljan, faċli ħafna tuża. Jaqlibulek fuq Taljan, tafas fuq subajk, tgħidlu copy u titfgħu fil-WhatsApp jew fil-Messenger jew fejn trid. Ovvjament jaqlibulek. Irridu noqogħdu attenti li da mhix app li hija tajba l-istudenti tal-iskola, għax ovvjament hemm l-element tal-grammatika u l-spelling wieħed irid joqgħod attenti, ġifieri mhux kemm taqbad tajt tagħmel copy paste. Ġifieri mhux tikteb paragrafu bil-Malti tagħmlu translate tal-Ispanjol pereżempju. Allora importanti li wieħed jiċċeħ, imma biex tikkomunikaw matul mal-ħbieb tagħkom on a day-to-day basis. Diversi modi kif tuża din l-app, jiġifieri tista' anke tieħu tista' tuħu ritratt li jkun b'lingwa differenti, pereżempju qed issuq barra minn Malta, Ġermanja, tuħu ritratt ta' sinjal ta' traffiku bil-Ġermaniż u jaqlibulek bl-Ingliż pereżempju, dik hija xi ħaġa tista' tagħmilha. Anki pereżempju jiena għandek dokument inti li rajtu f'gazzetta Taljana u għattu qlibuli bil-Malti jew bl-Ingliż. Google Translate. Google Translate. Provawha għax żgur issa fil-ġimgħat li ġejjin ħanamlu xi tip ta' feature ukoll dokumentarju ta' kif inti tużah bil-lingwa Maltija kif nagħmlu fuq il-YouTube. Grazzi Rej, ħajkonna nikkonkludu hawnhekk għaliex sarinna l-ħin u rridu mmorru għall-aħħar messaġġ promozzjonali. Rej, nkunu miegħek il-ġimgħa d-dieħla il-Bambinerid. Grazzi. Sa dan it-tant ħbieb ħammorru għall-aħħar messaġġ promozzjonali u mbagħad niġu biex nikkonkludu Espresso tal-lum. Għandek xi diffikultà kif tuża t-tablet, il-laptop jew il-mobile tiegħek? Applika issa għal tagħlim b'xejn għalik li ħajsir ġewwa ċentru tagħna fiż-Żejtun. ċemplu issa fuq 27-33-34-08. Email tagħlim b'xejn għalik.